Hemm miżuri għal dawk il-ġenituri li ħajkunu mothers to be, parents to be, li jkunu jafu eżatt x'inhu l-aħjar ikel, l-aħjar eżerċizzju li għandhom ukoll jagħtu lil uliedhom tul il-ħajja, u mbagħad għandna deċiżjonijiet importanti li jridu jittieħdu f'pajjiżna anke fil-livell akademiku, fil-livell tal-iskejjel, hemm miżuri speċifiċi li jridu jieħdu l-kunsilli lokali biex allura verament nikkumbattu l-obeżità u mbagħad nibqgħu sejrin anke sad-djar tal-anzjani u anke day centers, iċ-ċentru ta' matul il-jum illi din il-liġi wkoll tinkorpora kollox fija. Ovvjament wieħed jittama illi issa li jerġa' jiftaħ il-Parlament f'Ottubru din tkun fost l-ewwel liġijiet illi l-Parlament jibda jiddiskuti illa li b'dispjaċir irid nerġa' ngħid illi sa qabel ma waqafna l-vaganzi tas-sajf il-Gvern ma sabx il-ħin minkejja ħafna kliem ukoll illi l-obeżità importanti li nittakiljawa illum qabel. Considering li illum il-ġurnata għandna ħafna nies madwar ġewwa pajjiżna li huma jaqgħu fil-kategorija tal-obeżità, huwa importanti li bħala partit ukoll imur fuq dan il-vjaġġ li jaf iwassal biex bħala pajjiż nkunu iktar healthy, nkunu iktar b'saħħitna, u fl-aħħar mill-aħħar kulħadd ikun jgħix ħajja iktar tajba.